The Malta BBQ League, bude ġamana. U fil-fatt nixtieq ningrazzja lil kull min bħalissa qed segwi dan il-live video biex inkunu nistgħu ntuhom ftit dettalji. Pruvajna niġbru ħafna mill-mistoqsijiet li staqsewna dawk li tħajru japplikaw u ħankunu qed inwieġbu ħafna minnhom biex intukom ħajrukom biex tieħdu sehem. Mela, il-post hawnhekk huwa il-post fejn għalissa taraw ħarbin imma minn hawn ftit xhur oħra ħajjittrasforma ruħu. Fil-location fisset illi ħatkun qed tospita The Malta BBQ League it-tieni sessjoni, it-tieni season. U illi ħajkonna erba tikċejjen, meta ngħidu kċejjen ġifri qed nitkellmu barbecue tajjeb, majjur. Ikollok ukoll side burner biex fuqha tkun tista' tipprepara ċertu sauces, post fejn tqatta' l-affarijiet sing biex taħsel idejk u tnaddaf. Dak huwa il-kċina xi jkun fiha. Kull kċina, ġifieri fuq dawn l-erba, ipoġġi tim f'kull kċina. It-tim se jkun magħmul minn tnejn minn nies. Issa, differenti mis-sanaladdiet speċifikajna li ma jistax ikun hemm nies professjonali. Dis-sena hija miftuħa għal kulħadd. Ġifieri isu l-lik, taf kif isu trofi dak. Ekku, daqwa jħawel. It-timijiet jitħaltu bejnietom. Anka ftaħna l-bibien għal minn u taħt is-16-il sena. L-unika regola li għandna għal nies ta' taħt is-16-il sena illi jridu jkunu akkumpanjati ovvjament minn xi ħadd. Jo jistax ikun hemm jiena f'tnej ta' 14 jieħdu sehem dejri, ikun hemm xi ħadd illi huwa matur magħhom għar-raġunijiet. Minn 18-il sena il fuq. Ovvja. Kif taħdem il-kompetizzjoni? Il-kompetizzjoni ma tistax tipprevedi sejġ, għaliex aħna li nagħmlu jista' jkun inġibulkom ingredienti u tu sajru b'dawk l-ingredienti, jista' jkun ikun hemm xi okkażjoni speċjali fejn fien sena l-oħra eżempju. Għadnilhom isma immaġinaw li sejrin għal dejt u hemm inti u tridu tippreparaw pletter għal tnejn. Daw kienu s-sitwazzjonijiet. Li jiġri il-kompetitur jieħdlu ġo dal-supermarket, iġibu l-ingredjenti dak il-ħin u fi żmien sija iridu jlestu l-platt. Imbagħad ħajkunu qed jiġu ġġudikati. Se ngħidlek kellna xef li qed jiġġudukhom. Dixxena dis-sena ħadkun ftit sejra differenti. Ix-xef ħajkun qiegħed hemmhekk kull programm. Dan ħajkun qed jiġġudika biss kif ħadmu t-tim l-indafa, insomma, l-execution dik li jkollu l-casting vote ġifier jekk jiġu drawja u hekk ma jkunx jista'. Imma mbagħad ħajkonna ġurija oħra li ħajkunu tliet ġurati, nistgħu ngħidulhom hekk, illi mhux ħajkunu jafu il-platt ta' minnu. Qasidej number ħajkollha. U ħajkunu qegħdin jiġġudikaw id-dera u t-toma. Jifri mbagħad meta naqdu dawk il-voti kollha, fl-aħħar mill-aħħar ħajkonna l-platt jew it-tim rebbieħ. Xi ħaġa interessanti li ngħidulkom ukoll illi issa li l-restrizzjonijiet se jitilqu għadna kif ħadna l-aħbar dil-ġimgħa stess, ħajkonna wkoll post fejn inti tista' tiġi hawnhekk u tara li sħabek jilagħbu u mhux biss anke jekk tiġi tħaddejna tista' tiġi drink l-affarijiet. Il-rigal hija xi ħaġa sabiħa ħafna dis-sena qed nagħtu 5,000 euro cash. Tajjeb ġifieri huwa rigal sabiħ ħafna. Mela x'jonqos? X'jonqos l-applikazzjoni hu. Kif? Mela kull ma tridu tagħmlu itlu fuq il-website qed tidher bħalissa themaltabbqleague.com, itlu hemmhekk sibu l-parti fejn tirreġistraw. Imlow l-applikazzjoni u mbagħad intom tistgħu jew tħallsuha online tajjeb għax hemm registration fee ta' 30 euro. Eżatt, din ir-registration fee biex niftehmu tkopri ċertu spejjeż illi once illi inti tlesti mill-kompetizzjoni narġgħu intomlok lura. Biex inkunu onesti, din il-fija minn hija għaliex ovvjament is-sena ddiet kien hemm minn applika u mbagħad fl-aħħar moment telqilna u jkollu l-fardal u l-affarijiet li jkunu bismu eċċetra eċċetra. Dik hija raġuni. Imma kif tlesti mill-kompetizzjoni aħna dawk 30 euro ħankun qed narġgħu intomkom lura. Tista' kif dejt nispjega jew tħallas online jew inkella timla l-applikazzjoni tibatilna b'email u tagħmel bank transfer jew inkella tista' wkoll tibgħat ċekk jew tiġi u tħallas cash lilna hawnhekk fl-uffiċċju tagħna. Jiġifieri għandkom kull option possibbli tajjeb. Malli timlew l-applikazzjoni aħna nikkuntattjawkom lura u nibdew intukom id-dettalji. Mela, f'idejkom minn hawnhekk l-hemm jalla nintaqgħu ma' ħafna dilettanti jekk mhux biss illi ħajkunu qegħdin fuq dal-bejt għal da ir-roof barbecue li nibdew nagħmlu s-sajf li ġej. Jekk ma lqatniex xi ħaġa, ġifieri tridu tistaqsuna xi ħaġa, ħallu l-mistoqsijiet taħt il-video u aħna nieħdu ħsieb illi nweġbukom lura. Grazie.